Il-jiem li ġejjin mistennija jġibu magħhom temperaturi għoljin tant li l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta diġà ħareġ twissija biex il-pubbliku jieħu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji. Fil-fatt tal-tmiem il-ġimgħa l-ogħla temperatura mistennija titla' sa 35 grad Celsius u tibqa' tiżdied mill-ħadd biex tilħaq is-36 grad Celsius bejn it-tnejn u tlieta. L-indiċi tar-raġġi UV mistenni li jkun dak ta' 10 li wkollu meqjus bħala perikolus. Dawn it-temperaturi sħan huma riżultat ta' antiċiklun persistenti li żviluppa fuq il-kontinent Afrikan. Minkejja dan ma jidhirx li se jiġu klassifikati bħala mewġa ta' sħana kif ġab miegħu ix-xahar li għadda. Fil-fatt Ġunju li kien sħun u xogħol iżjed minn normali rreġistrat tieni mewġa ta' sħana ta' din is-sena. Dan fil-waqt li t-tielet jum tax-xahar kien l-uniku l-aktar darba li niżlet xita tul Ġunju kollu, mill-bqija l-ġranet kienu kollha nixfin. Il-temperatura medja fix-xahar li għadda kienet ta' 1.6 gradi Celsius aktar minn norma klimatika, meta ġiet irreġistrata f'livell ta' 25.8 gradi Celsius. L-ogħla temperatura tkejlet fil-21 ta' Ġunju fl-eqel tat-tieni mewġa ta' sħana tas-sena, meta l-merkurju baqa' tiela sa 35.8 gradi Celsius, anke jekk il-bogħod mir-rekord ta' 41.5 gradi Celsius għal Ġunju li kien irreġistrat fl-2021. Il-temperatura fuq il-baħar ukoll komplet tiżdied aktar mill-medja fejn il-livell kien ta' 23.7 gradi Celsius li 1.7 gradi Celsius aktar minn norma klimatika. Ġunju din is-sena kien iżjed imdallam, hekk kif l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel ftit iżjed minn 312 siegħa ta' xemx li huma kważi 22 siegħa inqas minn norma.